Signora President, Aziz Kaab, Ushabi Consilira, Hanifta Hawek Night, Happy Birthday, Signora President. Għalija s-saħħa tal-bniedem tiġi l-ewwel u qabel kollox. Poplu li jrid jibqa' b'saħħtu jrid ikun jista' jgawdi mill-kura ta' kwalità li tixraqlu. Is-saħħa minn dejjem kienet ta' priorità għall-Partit Nazzjonalista. Dan jixtu l-fatt li żewġ proġetti fl-infrastruttura ta' pajjiżna li saru mill-Gvern Nazzjonalista kienu propju l-bini ta' Sptar Ġenerali u ċentru tal-kura tal-kanċer. Issa, dawn iż-żewġ binijiet jiena mitħla tagħhom sew u hemm ġew spiss ikolli ċans naqsam ma' pazjenti oħra, stejjer taqsim il-qalb, stejjer li x'kultant tant ikunu serji li jġaluk tinsa dak li tkun għaddejja minnu inti. Serja kemm iserja l-kondizzjoni tiegħek. Ma nart induna li l-aktar ħaġa li tberren f'moħħ dawn it-tagħlim hi l-garanzija li jkunu jistgħu jibqgħu jieħdu u jiffordjaw il-kura meħtieġa. U dan mhux evidenti biss fiċ-ċentru tal-onkoloġija, għax hawn irid ngħid li ħafna drabi l-mediċina tal-kura tal-kanċer taf tiswa ħafna eluf ta' euro fix-xahar. Iżda anke fl-Isptar Ġenerali, għax hawn mar ieħor li l-kura għalih mhux dejjem hi garantita mill-Istat. Li tieħu l-kura meħtieġa lanqas hu biżejjed, ma l-kura għandha tiġi l-kwalità tal-ħajja ħjar. Dawn għandhom jimxu qied fit. Iżda dan il-fatt kif jista' jkun hekk jekk biex tieħu l-kura li teħtieġ jirrenduk tal-lab u jġibuk arwin. Dan l-aħħar smajt il-kap jgħid li ma jistax ikun li l-pazjenti jkollhom bżonn ċertu mediċini jibqgħu jittallbu mill-Community Chest Fund. Tittallab hija l-kelma. Li tmur tittallab tasal jekk tkun veru msallab. Iżda sfortunatament ma palma jiġri spiss it-talb tagħna mhux dejjem jiġi mill-qugħ u jinstema, u jekk taħseb li se tkun fortunat li t-talb tiegħek jinstema, wara ftit tibda tinduna li billi Community Chest Fund jagħmilek tajjeb għal parti biss minn din il-mediċina jkollok bżonn aktar u aktar jiddisprak milli għajnek. Għax ngħidu li intkom minn fej se ġib l-eluf li jkun joqsok meta jkollok xi pensjoni ta' xi 4 jew 500 euro fix-xahar. U hekk naslu għall-faqar. Mhux tabxejn il-faqar fost il-poplu dejjem jiżdied, imma m'hemm xahar mill-faqar li ħakem dan il-Gvern Laburista, faqar ta' kuxjenza soċjali, f'xalata ta' korruzzjoni, fejn ta' fuq u tal-qalba jkomplu jistanew, waqt li lanqas huma biss kapaċi jipprovdu mediċina b'xejn għal min għandu l-aktar bżonn. Sajmin Busuttil tkellem ċar u bla tlaqliq dwar il-Gvern immexxi minnu se jitratta l-provista ta' mediċina b'xejn għall-pazjenti. Dan jikkontrasta ferm għall-Gvern preżenti li qed joffri mediċina skaduta lill-pazjenti fl-ITU. Post fejn il-pazjenti lanqas biss ikunu fi stat li jagħtu l-kunsens tagħhom jew le għall-mediċina li jingħataw. Imma x'nippretendu? Gvern skadut, mediċina skaduta jista' joffri. Din hi l-ewwel darba li qed nindirizza lil dan il-Kunsill Ġenerali fil-preżenza ta' Dr. Simon Busuttil bħala kap tal-partit. Lil Dr. Busuttil li nsegwih żmien twil. U nafsew li hu kap ta' partit li jaħseb fil-batut, mhux fil-but. Kap ta' partit illum Prim Ministru tagħna. U huwa propju għalhekk li rridu nixtarru sew il-kliem li għajdinna u nifmu fejn irid jiwassalna. Jien għandi fiduċja sieħa f'Dr. Simon Busuttil u nħossni ċerta li se jwassalna biex verament nirnexxu l-kol flimkien.